Ta' Sliema qed issir wirja għal ġimgħa mqazza bl-isem ta' Andilaċ bil-maġġoranza tax-xogħol huwa xogħol il-folklorista Guido Lanfranco. Lanfranco ħallina s-sena li għaddiet fl-età ta' 90 sena u f'din l-ewwel ġimgħa mqazza minn mowtu qed jiġu esebiti dawn l-istatwi. Hawnhekk intqajna mal-President tas-Soċjetà Filarmonika Sliema, Jesmond Vella. Dak kien wieħed mill-aħħar xogħlijiet li għamel meta għamilhom kellu l fuq minn 70 sena. Guido ħallina Lanfranco s-sena li għaddiet. Inserta li kien jgħix fl-istess triq li qegħdin hawnhekk fiha llum u l-familja tiegħu ħassew li tkun xieraq u aħna aċċettajna wkoll mill-ewwel li dis-sena wkoll niddedikaw ħafna mill-ispazju f'dil wirja għal Guido Lanfranco. F'dawn il-vari li saru mill-Lanfranco hemm diversi personaġġi fihom. F'din il-wirja ġewwa ta' Sliema hemm ukoll l-aħħar ċena li hija id-daqs ta' life size. Flimkien ma' dawn hemm ukoll ix-xena tal-Golgota li hija bħal preżempju maħduma minn Jesmond Paċ.